Il-fastidju sesswali jista' anke jsir permezz tal-email. Dan ħareġ minn konferenza mtella mill-Kummissjoni Nazzjonali għal Promozzjoni tal-Ugwaljanza fl-okkażjoni tal-Jum Internazzjonali tal-Mara, konferenza li trattat il-fastidju sesswali u jekk hawnx biżżejjed kuxjenza dwar dan is-suġġett. Dwar is-suġġett jekk email jistax ikun meqjus bħala fastidju sesswali jekk ikun miktub ċertu mod, waħda mill-kelliema, Lara Dimitrijevic, qalet li l-liġi dwar dan mhux daqstant ċara. Madankollu, messaġġ ta' fastidju bl-email tax-xogħol jitqies minn ħafna bħala fastidju sesswali. Intqal li għalkemm mhux preżenti fiżikament ħdejk, dak jew dik li qed twettaq il-fastidju li dibat il-messaġġ xorta waħda ikun qed iwettaq jew twettaq l-abbuż. Fil-konferenza ingħad l-impjegati hemm bżonn li jkunu infurmati fuq id-drittijiet tagħhom, fosthom id-dritt li jresqu l-ilment tagħhom. Il-fastidju sesswali joħloq ambjent ostili fuq il-post tax-xogħol għal miljuni ta' nies. Madankollu, ħafna lanqas ikunu konxji tal-fatt li qed jingħataw fastidju sesswali. Il-Kummissjoni qalet li hawn tħeġġeġ biex in-nies kemm irġiel u nisa ma jibqgħu sikta u jitkellmu biex isibu l-għajnuna. Il-fastidju ħafna drabi jaf ikun bil-fomm permezz tal-kliem jew anke bil-bews. Ikun hemm talba l pjaċiri li eventwalment jiżviluppaw f'dawk sesswali għal paga aħjar jew għal pożizzjoni aktar għolja fuq il-post tax-xogħol. ċajt doppju sens kif ukoll ritratti fuq il-ġeneru tal-persuna. Matul is-sena 2016 f'Malta kienu rrappurtati 112 il-każ ta' fastidju sesswali, filwaqt li mijiet ta' każijiet oħrajn jibqgħu ma jkunux irrappurtati u stmat li bejn 83 miljun u 102 miljuni tal-mara fl-Ewropa sofrew minn fastidju sesswali u 35% tal-vittmi jibsaw biex jitkellmu.